Minkejja li fl-oppożizzjoni l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex jara li l-Parlament bħala l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż ikompli jissaħħaħ. Dan hu l-messaġġ li ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kap għal ħidma fil-Parlament u Deputat Speaker David Aġus kif ukoll mis-Segretarju l-Whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar. Il-konferenza tal-aħbarijiet saret ftit sigħat biss qabel l-ewwel sessjoni tal-Kumitat Parlamentari għax-xogħol tal-Kamra fejn ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista resqu diversi proposti pożittivi li juru kif irid bis-serjetà li jola rispett lejn il-Parlament Malti. David Aġus qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li jinħatar kumitat permanenti li jiffoka fuq il-ġustizzja u li għalkemm maġġoranza ta' membri mill-Gvern ikun immexxi mill-Oppożizzjoni bħalma hu l-Kumitat Parlamentari għal kontijiet pubbliċi. Barra minn hekk il-Partit Nazzjonalista qed jissuġġerixxi li jinħoloq sottokumitat dwar id-diabete u ieħor dwar l-obeżità li jkunu taħt il-Kumitat tas-Saħħa. Irridu nuru li bħala oppożizzjoni aħna pożittivi, aħna rridu li l-Parlament Malti jimxi l-qudiem, aħna rridu naraw li f'dan il-pajjiż mhux biss ikonna dejjem nies li wieħed jgħid l-alternativa imma naslu għal kompromess u jiena ċert li jekk impoġġu madwar mejda, jekk impoġġu l-imħuħ tajbin fuq mejda flimkien, jiena naslu biex il-Parlament Malti nollu għal-livelli li jixraqlu. Min-naħa tiegħu Robert Kutajjar qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li bħalma jiġri fir-Renju Unit kull nhar ta' erba' f'nofsinhar tinżamm sessjoni ta' mistoqsijiet parlamentari indirizzati lill-Prim Ministru. Fl-istess waqt il-Ministri u s-Segretarji parlamentari għandhom juru rispett anke lejn il-poplu billi jimpenjaw aktar ruhom ħalli jwieġbu l-mistoqsijiet parlamentari li jsirulhom. L-oppożizzjoni mmexxija minn Bernard Grech irridu bis-serjetà illi nollu ir-rispett tan-nies hemm barra anka lejn din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. U kif kien qed jgħid il-Viċi Kap, allura dawn l-eżempji li qegħdin nagħtu dawn is-suġġerimenti, il-proposti illi nittama sinċerament li l-Gvern jilqa' biex verament allura nibatu messaġġ pożittiv. Robert Kutajjar qal li l-membri parlamentari tal-Oppożizzjoni u backbenchers oħrajn għandu jkollhom impjegati mħallsin mill-Istat biex jgħinuhom fil-ħidma u r-riċerka tagħhom. Dan fil-waqt li fakkar li l-kap tal-Oppożizzjoni intitolat biss għal xufier. Il-Partit Nazzjonalista tissuġġerixxi wkoll li tkun priorità li fil-Parlament jinħoloq servizz ta' Child Care Center għall-uliet id-deputati iżda wkoll għall-uliet l-impjegati tal-istituzzjoni. Dan biex il-Parlament juri li verament għandu l-miżuri favur il-familja għal-qalbu. Barra minn hekk il-Partit Nazzjonalista jrid ukoll li l-ħin allokat għall-Oppożizzjoni biex tressaq liġijiet ġodda jiżdied minn darbtejn biss fis-sena għal possibilità ta' kull ġimagħtejn. Dan fil-waqt li jara li ssir diskussjoni dwar aktar rapporti li jitresqu u li jitpoġġew fuq il-mejda tal-Kamra.